Fla li kellem mal-Prim Ministru Robert Abela, rappreżentant tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa dwar libertà tal-Midja, Teresa Ribiero, innutat il-ħidma li saret u li tkompli ssir f'pajjiżna favur it-tisjieħ tal-libertà u tal-funzjoni importanti li taqdi l-midja. Fil-laqgħa li saret fil-Berġa ta' Kastilja l-Prim Ministru semma ta' riformi li saru f'sentejn waqt żmien ta' sfidi globali bla preċedent biex bihom ikomplu jissaħħu l-qafas istituzzjonali, il-governanza u anke s-settur tal-midja. Il-Prim Ministru spjega l-proċess tal-preżentazzjoni tal-abbozzi li jagħtu l-ogħla protezzjoni li qatt ingħatat lill-midja u lill-ġurnaliżmu Malti fl-istorja. Fost l-oħrajn semma kif wara l-Gvern laqa rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika Defni Caruana Galizja inħoloq kumitat ta' esperti dwar is-settur tal-midja li huwa mmexxi mill-imħallef emeritu Michael Mallija. Qal ukoll li wara r-rakkomandazzjonijiet tal-kumitat imsemmi waslu għand il-Gvern, fil-Parlament tresqu 3 abbozzi ta' liġi li jżidu l-protezzjoni tal-ġurnalisti. Fakkar ukoll il-Gvern laqa 87% tar-rakkomandazzjonijiet tal-Kumitat tal-Esperti. B'hekk b'dawn l-abbozzi Malta qed tkun pijuniera fl-Unjoni Ewropea billi qed tintroduċi l-anti-slap fil-liġi Maltija apparti pieni iżjed ħorox għal reati fuq il-ġurnalisti. Fil-laqgħa ġie rimarkat ukoll li ma kien hemm ebda oġġezzjoni għal aktar dialogu li jwassal għal aktar kooperazzjoni. Għalhekk l-abbozzi tal-liġi fil-fatt baqgħu fl-istadju tal-ewwel qari. Dr. Abela qal ukoll li l-Gvern jibqa' impenjat li jagħmel ir-riformi għax jemmen tassew li l-libertà tal-espressjoni u l-irwol tal-midja huma sisin importanti f'soċjetà demokratika. Saħaq ukoll li jirrikonoxxi u jilqa' bis-saħħa l-ħidma tal-uffiċċju tal-OSCE dwar il-libertà tal-midja.